Tul l-aħħar sena l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ra tibdil notevoli fil-pożittiv, titjib li permezz tiegħu il-pazjenti Għawċin qed igawdu minn servizz tas-saħħa aħjar. Fost l-oħrajn kien hemm żieda fin-numru ta' operazzjonijiet. Fl-2012 dawn kienu jammontaw għal kważi 2500, fil-waqt li s-sena li għaddiet dawn telgħu għal kważi 2700, żieda ta' iktar minn 200 operazzjoni. Titkellem dwar dan Nadine Delikata, kap eżekuttiv tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. U naħseb jekk adapita dan qablu n-numri tal-2014 insibu li komplew jitilgħu. Ir-raġuni hija li żidna n-numru ta' speċjalisti li qegħdin joperaw fl-Isptar ta' Għawdex. Kif ukoll żidna n-numru ta' sessjonijiet ta' operazzjoni, jrid ngħid li aħna għandna 3 operating theatres, però sa ftit ta' xhur ilu kienu qed jintużaw 2 biss. Bil-għajnuna ta' kooperazzjoni ta' kulħadd qed jirnexxilna nużaw it-tielet wieħed, però ovvjament dejjem għandna nuqqas ta' nurses illi jekk kieku jżidulna n-nurses nkunu nistgħu naparaw anki iktar. Ta' min jinnotaw koll il-Bone Density Unit infetħet f'Ġunju 2013 u sissa benefikaw minna 1141 Għawċi u 12 Malti. Il-pazjent Għawċi issa ma għandu jrid imur Malta jaqsam bil-vapur jieħu l-ħin ta' stennija etc. biex ikun jista' jinqeda. Laqas għadu jiġi integrat mal-lista ta' stennija tal-Isptar Mater Dei, ġifier dak li jkun se jinqeda aktar malajr u se jinqeda Għawdex stess. Barra minn hekk il-Maltin fil-lista ta' stennija f'Mater Dei qed jingħataw il-possibilità li jinqdew qabel f'Għawdex. Barra minn hekk il-colonoscopies jew kif inhu magħruf l-istrument marbuta mal-Programm Nazzjonali tal-Screening għall-Kanċer tal-Mustrana l-Kbira qed isiru kollha Għawdex. Dan biex ikun evitat li jaħbtu mal-listi ta' stennija li hemm f'Mater Dei. Kien esperiment li intlaqa tajjeb ħafna u nista' ngħid li rnexxa tajjeb ħafna. F'dan il-programm f'Għawdex fl-2013 saru 119 il-test, fil-waqt li s'issa din is-sena saru diġà 106.